Għadu mhux ċarx qed jiġri abbord il-vapur Ewropa 2 tal-Captain Morgan hekk kif fl-aħħar ħin il-vapur bil-fuq minn 100 immigrant baħħar lejn San Ġiljan dan wara li aktar kmieni għal raġuni mhux magħrufa daħal qrib il-kosta ta' Delimara wara li għal dawn l-aħħar ġimgħat kien ankrat il-barra sew mix-xatt ta' Malta fiż-żona magħrufa bħala Hertzbank. Rapporti qed jgħidu li tard wara nofsinhar is-sibt għadd ta' immigranti abbord irnexxielhom jieħdu kontroll tal-bastiment u ma x'aktarx daħlu fil-kċina fejn ħadu xi skiken u kisru wkoll xi ħġiġ tal-vapur. Madankollu rapporti oħra qed jiġħidu dan. Sorsi għallulna li minn fuq il-vapur tniżlu uffiċjali ta' Aġenzija tal-Gvern madankollu huwa mifhum li l-kru tal-vapur għadu abbord. Il-Forzi Armati ta' Malta kienu notifikati b'dan il-moviment tant li l-Patrol Boat P24 ħadet posta fid-daħla tal-Port il-Kbir il-barra mill-breakwater. Iżda l-Ewropa 2 baqgħet sejra lejn iż-żona ta' San Ġiljan u Pembroke bil-forzi armati joħorġu warajha permezz ta' patrol boat oħra, din id-darba il-P62. Għalħin twil der ukoll helikopter tal-Forzi Armati jittajjar fl-inħawi ta' Taslima, San Ġiljan u fuq il-Port il-Kbir fejn der ukoll żewġ dingis tal-RIU. Skont rapporti l-Ewropa 2 dalgħodu baħħar eqreb lejn Malta minħabba rieħ qawwi li ħakem iż-żona fl-aħħar sigħat, filwaqt li rapporti oħra indikaw li seta' kien hemm protesta fuq l-istess bastiment għalkemm dan ma setax jiġi konfermat b'mod indipendenti minn Net News. Intant issa l-Gvern għadu ma ħareġ l-ebda stqarrija dwar dan kollu u tentattivi biex nitkellmu mal-Forzi Armati ta' Malta kienu kollha għal xejn. L-immigranti issa ilhom ġimgħat sħaħ bejn semgħu ilma abbord vapuri li tagħhom bħala pajjiż qed inħallsu l-prezz ta' 3,000 € kuljum kull wieħed.